Il-Gvern se jibqa' jappoġġja l-industrija turistika li tikkontribwixxi bisħieħ għal ġid li jinħoloq fil-pajjiż. Kien dan il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela waqt indirizz tiegħu f'okkażjoni li mmarkat rikonoxximent ogħla lil-lukanda ewlenija f'pajjiżna li issa ġiet ikklassifikata bħala resort. Dr. Abela sostna kif dan l-investiment li sar mill-lukanda bħala ħadd ieħor ta' fiduċja f'pajjiżna u fis-settur turistiku. Hawnhekk innota kif l-istaġjonalità fis-settur turistiku f'pajjiżna saret xi ħaġa tal-immoddi, hekk kif ċifri uffiċjali juru żidiet rekord anke fix-xitwa u dan kollu jwassal biex investimenti bħal dak li sar f'Malta minn Marriott Resort and Spa kien possibbli. Il-Prim Ministru żar il-lukanda waqt li iltaqa' mal-ħaddiema u tkellem ukoll mat-tmexxija tagħha. Hawn Dr. Abela nnota l-investiment komprensiv ta' 35 miljun euro li sar faċilitajiet tal-nona livell f'resort u lukanda ta' 5 stilel. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-istrateġija li għandu l-pajjiż għat-turiżmu issa mhux biss tiffoka fuq irkupru li pajjiżna laħaq ferm qabel kompetituri tiegħu wara l-pandemija. Iżda issa qed iħares lejn kif is-settur jista' jkompli jimraħ f'realtajiet ġodda. Dr. Abela sostna li s-suq turistiku f'pajjiżna qed jibqa' marbut ma' turist li jiġu minn pajjiżi Ewropej u dawk minn pajjiżi mhux il-bogħod minnha, iżda wkoll qed jiġu turisti minn kontinenti oħrajn. Hawn irrimarka l-importanza tal-konnettività li tibqa' kruċjali, iżda saħaq ukoll fuq il-ħtieġa li nkomplu nollu il-prodott turistiku ta' pajjiżna permezz ta' investimenti bħal dawn li jgħinu anke fis-sostenibilità u l-kwalità fit-turiżmu. Din żjara l-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo.